Wara diversi snin li matulhom issemmit il-proposta ta' link permanenti bejn Malta u Għawdex, issa l-Gvern ħabbar li qed jistudja din il-possibilità. Palissa Transport Malta tħejji feasibility study dwar dan il-proġett li wasmat li jiswa bejn 150 miljun u 500 miljun euro. Il-Kamra tal-Kummerc Ghawdxija kif ukoll il-Kulleġġ tal-Kappillani ħadu pożizzjoni favur din il-proposta. Aħna minn dejjem storikament ħdimna biex jitjieb is-servizz tal-vapur bejn Malta u Għawdex, nemmnu wkoll li għandha ssir airstrip ta' ċertu size żgħira f'Għawdex għax dejjem ittejjeb l-aċċessibilità biss naħsbu li weħedhom mhumiex biżżejjed biex jgħinuna niggwadanjaw dak kollu il-business li hemm bżonn li jersaq lejn Għawdex biex nipprovdu biżżejjed xogħol f'Għawdex għal Ghawdxin. Nemmnu illi permanent link aħna qed ngħidu mina minn taħt il-baħar għandha tgħin ħafna biex lil Għawdex tpoġġih fl-istess pożizzjoni ta' Malta biex iġib leħ il-business li hemm bżonn. Il-Kulleġġ tal-Kappillani żgur naħseb dwar anke bħala knisja wkoll li hemm bżonn li nieħdu ħsieb biex Għawdex ċertu problemi li jistgħu jiġu solvuti jekk il-kwestjoni ta' trasport tissewwa forsi permanent link, u għatajnuna kbira s-soċjetà, allura rridu nkunu favorevoli, speċi. Teknikament ma nistgħux nidħlu fil-kwistjoni, imma żgur li l-istudji jekk waslu li hija possibbli li jekk tieħu tajjeb u l-ħażin fil-bilanċ u għal-ġid komuni li jsir dan il-tip ta' link, insomma, din żgur għandu jkun favorevoli. Skont studju li sar mill-GUG, 33% tal-istudenti Ghawdxin ma jaqblux mat-tanilla darba s-servizz tal-Ghawdxin il jitjieb. Hemm numru sostanzjali ta' studenti Ghawdxin illi qegħdin jitolbu li s-servizz tal-Ghawdxin għandu jmur għall-aħjar. U għalhekk din l-option għandha tiġi konsidrata kif ukoll options oħrajn kemm bil-baħar stess kif ukoll blajru u naraw nażlu x'inhi l-aħjar option, mhux niffukaw biss fuq option waħda u ninagħlqu fuq dik biss. Fil-waqt li ċ-Chairman il-ġdid tal-Ghawdxin il-Paul Kurmi tkellem dwar il-possibilità li l-kumpanija tagħmel bidliet fl-operat tagħha. Ghawdxin tibqa' ma tibżax milli jiżdied u jitjieb is-servizz ta' bejn Għawdex u Malta. Naturalment il-Ghawdxin tkun trid bil-fors tirrevedi l-mod tal-operat tagħha skont id-deċiżjonijiet li joħorġu minn dan is-survey. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni Ghawdxija tat-Turiżmu fil-waqt li qalet li kull tip ta' aċċess jgħin lit-turiżmu ġibdet l-attenzjoni dwar ir-reperkussjonijiet li tista' tħalli tanil fuq il-formazzjoni tat-turiżmu Ghawdxin. Jista' jkun li jinbidel il-formazzjoni tat-turiżmu kif nafuh illum. Allura rridu naraw u naħsbu għal dik l-eventwalità. Irridu naraw li jekk din il-link ser tibdel il-kompożit tat-turiżmu, irridu nkunu preparati għalija biex aħna ma ninħakmux fuq seq waħda. Għamel l-intervent tiegħu wkoll l-ispeċjalista tal-għajnejn Franco Merċi li organizza din id-diskussjoni fil-gżira Ghawdxija.